Il-periklu fuq il-post tax-xogħol huwa element ewlieni li l-ħaddiema tal-korpi ddixxiplinati jaffaċċjaw kuljum. Sal-lum jekk fost oħrajn ħaddiem tal-Protezzjoni Ċivili iweġġa' fil-qari ta' dmirijietu ikollu jagħmel tajjeb hu għall-ispejjeż mediċi li jistgħu jinqalgħu. Iżda bħalma għamel fil-kwistjoni ta' dritt li jsibħu f'union tal-għażla tagħhom, il-Gvern reġa' żamm kelmtu mal-4500 ħaddiem li jservu fl-4 korpi ddixxiplinati. Dan fid-dawl li qed tkun evalwata l-possibilità li tkun introdotta polza ta' assigurazzjoni li tħares il-korpi ddixxiplinati kollha. Li ma' wedda elettorali l-Ministru għall-Intern Carmelo Abela ikkonferma li bdiet titwettaq. Ħriġna sejħa għall-espressjoni ta' interess kif il-fatt issejjaħ biex il-kumpanniji tal-assikurazzjoni sal-aħħar ta' Awwissu ta' din is-sena jagħtu il-proposti tagħhom dwar din il-polza x'għandha tkun tinkorpora fiha u kif nistgħu nassiguraw li fuq il-post tax-xogħol tagħhom jekk inqala xi inċident jew l-aħħar qatt anke telfin ta' ħajja kif huma jew inkella l-eredi tagħhom ikun jistgħu jibbenefikaw minn din il-polza. Il-Ministru Abela tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jaħdem favur il-korpi dixxiplinati kollha u fuq kollox fl-aqwa interess tal-poplu Malti Wawċi. Dan ifisser li dan il-Gvern ser ikompli jagħti aktar drittijiet wara tajna dritt ta' union mingħajr strike. Qed inkomplu nsaħħu lil korpi dixxiplinati biex filwaqt li jagħtu servizz aħjar lil pajjiżna, però huma kollhom is-salvagwardji meħtieġa għalihom u l-familji tagħhom.